Internet Connect Malta ħarġet tender għad-diżin preliminari tat-tielet interconnector tal-elettriku bejn Malta u l-Italja, magħruf bħala IC3. Il-proġett għandu l-lan li jsaħħaħ is-sigurtà tal-provista tal-elettriku f'Malta billi jiddiversifika l-konnessjoni man-netwerk Ewropew. B'differenza mill-ewwel żewġ interconnectors, l-IC3 se jkun imqabbad b'voltaġġ ta' 380 kV u se jaqgħad direttament lil Malta man-netwerk nazzjonali Taljan. Dan se jkun ukoll l-ewwel interconnector f'Malta li juża t-teknoloġija High Voltage Direct Current, magħrufa bħala HVDC. Interconnect Malta qalet li l-proġett qed jiġi mfassal biex inizjalment jopera b'kapaċità ta' 200 MW, bil-possibilità li fil-futur jiżdied għal 400 MW. Il-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli qalet li aktar interkonnettività tista' tgħin biex Malta iżżid l-importazzjoni ta' enerġija minn sorsi li jiġġeddu u tappoġġja proġetti offshore fil-futur. Il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta, l-Inġinier Ismael D'Amato, qal li t-tender jimmarka l-bidu tal-fażi tad-diżinn u tal-permessi għal proġett. U għażiet li l-interconnector il-ġdid għandu joħloq konnessjoni aktar flessibbli u affidabbli filwaqt li appoġġja aktar enerġija rinnovabbli fin-netwerk nazzjonali. Il-proġett tal-IC3 ġie inkluż ukoll fil-Pjan Ewropew, pass li jista' jwassal biex il-proġett jikseb status ta' proġett ta' interess komuni u jkun eliġibbli għal finanzjament mill-Unjoni Ewropea.